jekk li qegħdin issegwu fuq din il-Qaddisa Santa Teresa qed nagħmlilkom dawn il-videos. Dawn huma 8 minuti kollox, hemm il-pictures bl-Ingliż għax kont fajtilkom dawk il-programmi li kont għamilt fuq Radio Marja min jixtieq il-ħajja kollha tagħha mill-bidu jisma' dawk ftit imma min m'għandux hekk il-ħin li joqgħod jisma' u jrid ikun jaf ftit speċjali araw dawn fejn qed ngħidilkom video żgħar mhux żgur għandhom 8 minuti hemm fihom ħafna stampi u anki tindunaw bejn wieħed u ieħor x'inhi l-ħajja ta' din il-Qaddisa u x'messaġġi qaddisa qiegħda tagħtina. Jekk li qegħdin issegwu fuq din il-Qaddisa Santa Teresa qed nagħmlilkom dawn il-videos. Dawn huma 8 minuti kollox, hemm il-pictures bl-Ingliż. Nisfen naqbes nieħu gost, nieħu miegħi lil-Ġesu. niddeverti f'kull post, Nieħu miegħi lil-Ġesu. jekk ma sħabi noħroġ ftit, Nieħu miegħi lil-Ġesu. jekk xi nies m'għandix aptit. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Meta mmur biex nonfoq koċċ, Nieħu miegħi lil-Ġesu. biex ma nagħmel xejn bla doċċ, Nieħu miegħi lil-Ġesu. qed nistenna f'dan il-kju. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Aħjar nomod ftit ġuġu, Nieħu miegħi lil-Ġesu. waqt l-istudju immu fajt, Nieħu miegħi lil-Ġesu. għall-iskola u f'kif xbajt. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Jienu naħdem ras id-dur, Nieħu miegħi lil-Ġesu. ma taddar it-temperatur. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Fejn inħoss li dirnexxejt, Nieħu miegħi lil-Ġesu. daqstant ieħor fejn fallejt. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Jekk insibni nom fil-ġid, Nieħu miegħi lil-Ġesu. jekk il-ħajja l-aks iżżid. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Nieħu miegħi lil Ġesu, Nieħu miegħi lil-Ġesu. nieħu miegħi lil Ġesu. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Kull ma nagħmel naħseb ngħid, Nieħu miegħi lil-Ġesu. kull imkien iddeċidejt. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Nieħu miegħi lil Ġesu, Nieħu miegħi lil-Ġesu. nieħu miegħi lil Ġesu. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Nisfen naqbes nieħu gost, Nieħu miegħi lil-Ġesu. niddeverti f'kull post, Nieħu miegħi lil-Ġesu. jekk ma sħabi noħroġ ftit, Nieħu miegħi lil-Ġesu. jekk xi nies m'għandix aptit. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Meta mmur biex nonfoq koċċ, Nieħu miegħi lil-Ġesu. biex ma nagħmel xejn bla doċċ, Nieħu miegħi lil-Ġesu. qed nistenna f'dan il-kju. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Aħjar nomod ftit ġuġu, Nieħu miegħi lil-Ġesu. waqt l-istudju immu fajt, Nieħu miegħi lil-Ġesu. għall-iskola u f'kif xbajt. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Jienu naħdem ras id-dur, Nieħu miegħi lil-Ġesu. ma taddar it-temperatur. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Fejn inħoss li dirnexxejt, Nieħu miegħi lil-Ġesu. daqstant ieħor fejn fallejt. Nieħu miegħi lil-Ġesu. Jekk insibni nom fil-ġid, Nieħu miegħi lil-Ġesu. jekk il-ħajja l-aks
Ġesu. Nieħu miegħi lil Ġesu. Kull ma nagħmel naħseb ngħid. Nieħu miegħi lil Ġesu. Kull imkien iddeċidejt. Nieħu miegħi lil Ġesu. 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 Nisfen naqbes nieħu gost. Nieħu miegħi lil Ġesu. Niddeverti f'kull post. Nieħu miegħi